Infakkarkom ħafna kompetizzjoni Italjana fuq il-paġna ta' sibtek fuq Facebook, fostom dik ta' Karpiża, tluwissa ssibu hemmhekk il-ritratt bil-basket ta' Karpiża jak jista' jkun tagħkom sempliċiment like u kummentaw għal fi ħaqek li tirbaħ dak il-basket u mbagħad għandna wkoll apparti l-kompetizzjoni ta' Karpiża hemm il-kompetizzjoni ta' Aroma Restaurant it-Tluwissa hemmhekk issibu wkoll ritratt u għażlu l-ikel mill-menu tal-Aroma Restaurant għażlu platt u xi ħadd minnkom ukoll jisejba dak il-platt illi jkun għażel grazzi lill-Aroma Restaurant ukoll u grazzi lill-iskola qed jagħtu daw ir-rigali nfakkarkom kull ma tittamel huwa ikkummenta u fuq kollox se tirbaħ daw ir-rigali. Għandna kompetizzjoni oħra wkoll tal-Kalbros Bathroom Center kull ma tittamel idħol issib ukoll il-viżwali. Għajdinna x'kuluri l-aħħar kamra tal-banju li qed taraw u xi ħadd minnkom ukoll jista' jerbaħ mera grazzi l-ħbib tagħna tal-Kalbros Bathroom Center u nfakkarkom li dawn ir-rigali issa nħabbru rebbieħa tagħhom fl-ewwel sibt ta' frar. Rajt għalhekk importanti tikkummentaw. Għandi l-kompetizzjoni oħra wkoll permezz tal-SMS 5061-6700 ibad kumment li trid u xi ħadd minnkom ukoll se jerbaħ nħabbru rebbieħ tiegħu wkoll fl-ewwel sibt ta' frar għandkom LED screen grazzi l-Digital Zone ta' 65 pulzier. L-LED screen jista' jkun tagħkom grazzi il-Digital Zone kull ma tittamel ikkummenta ibad messaġġ li trid inti għajdinna xi ħaġa fuq il-programm permezz ta' l-SMS. Ħan il-qamija issa għandi kantanta u magħha wkoll għandna kantanta oħra u ma żewġ ħbieb kbar ikkompetu flimkien, però xorta waħda għalkemm naraw ukoll anke dix-xena aħna li kien hawn il-kompetizzjoni ma' il-biberija u biberija vera teżisti wkoll. Sinjuri nagħtu merħba lil Karen De Battista flimkien ukoll ma' Mary Claire Attard Basin. Hello girls. Hello. Xanna Karen. Boom. Grazzi. Hello Mary Claire. Grazzi. Li għedin maħna. Hudu poskom, hudu poskom, hudu poskom. Mela, kafe, għax ħaj iksaħlkom. Yes, please. Għax jina preparaw minn qabel għawnek u kol. Yes, please. Mela, qabel xej, tiħdu ħalib. Iva. Inti u kol, tiħdu ħalib. Mela, ħanġib il-ħalib, ħanġib il-ħalib. Sekonda wahda, grazzi. Thank you, ħafna. Doris, grazzi, ħafna. Grazzi, l-lum għanna l-doris ta' minna. L-ħalib għajd li kem, mbat ħawat u għandek il-sokkor għemmek u kol. Taħi, bizzejiet. Iva, bizzejiet. Tajjeb, għajd li inti. Tajjeb, mela. Zewġ li bikbar kifat, il-kom ta' fuq il-xulxin Tmin snin, pero ġili kompetejtu u kol, l-imkien. Mela, mela, kon għadin tajr neslu fil-kompetizjoni, ġiviri ma ftem nix biex neslu fija. U minn għar ma nafu spiċajna fil-finali fl-imkien, t-nejli għahna. Ġiviri, għalija kienet naħseb uħda mill-ewwel kompetizjonijiet tal-bidu, ġiviri u Mari kienet diġajla tkanta qabli. Allura, apparti li kienet ħabiba tiegħi, ħassejt naqra ek. Jisek ma tkunx tafxa ta' u batta, ma t kompeti ma xaħat li diġa għandu esperienza, imma nistanejt li vera kienet tajnuna, ġifiri u maħallini xil-kompetizjoni. Biddiltu fid-dar ta' xur, xaħi dina għagġara, Amerikli? Kienet ġi tandi, għatila samil il-make-up, jinnejnek rigward il-ħwejja, ġuwek biex narraw zan il-bsu. Imma fem, jek ma namlu xekka jmin, jina għaddejaqna l-kompetizjoni, jina u kerin, jina nafu xurxin ġifiri minn dukonna junior college, mill-iskola, U dejjem bqajna ħbieb u ma nibżonna dil-kompetizzjoni bejnietna biex nibqgħu speċi għal sempliċiment kompetizzjoni biex imbagħad. Allura. Lili affaxxina li wkoll anke Mary Claire għaliex mu semmejtilha wkoll u għadna ħantkellmu fuqha għaliex tenfasizza ħafna anke meta pereżempju nara xi post ta' Instagram tiegħek jew Facebook illi iżbuħija hija l-kulħadd. U l-importanti li tħossok li tkun konfidenti miegħek innifsek, inti minn inti x'qis inti. Trid tħobb lilek innifsek fil in your own skin speċi jgħidu l-Ingliżi. Kif għajdli? Ifhem, jiena. Naf li għaddejt minn ħafna affarijiet ukoll. Li għaddejt minn ħafna affarijiet, jiena peress li nkun fix-xena tal-mużika wkoll kelli ħafna kummenti dejjem negattivi għaliex figura tiegħi, ma jiena to be honest ftanċ importanti. Speċi l-aqwa nħossni komda, nħossni konfidenti, ġifieri, nkanta nagħmel l-almu tiegħi, jiena li naħdem għall-kant, naħdem għalija mhux għal ħadd ieħor, ġifieri. U l-vuċi importanti. L-vuċi mhux. Fil-verità. Xi ħaġa li la jkollok il-Karen miegħek, Karen saret sinonima wkoll għall-kanzunetta bil-Malti jien ma naħdimx. Vero, vero. Li rebħet lena tal-poplu erba snin ilu. Erba snin ilu. Jgħad diżmien. Mhux ħażin, qed niftakar issa iżulbien. Meta ġejtaw. U għadek sallum in-nies jibqgħu isemmulek jien ma naħdimx. Kemm il-darba anke pereżempju inkun qiegħda x'xogħol u
jiena naħdem ħafna ma' n-nies u mill-ewwel ġifieri wara li joħdu naqra konfidenza hekk inti dik li tkanta oh kellek id-diska jien ma naħdimx proset kemm jisabiħa kemm toġobni dejjem naħseb fil-mami dejjem naħseb fit-tzija fin-nanna dejjem hekk u dejjem jibqgħu isemmuhieli ġifieri anke jekk tidħol fuq YouTube pereżempju sa 4 snin wara għadek tara l-kummenti il-ħin kollu deħlin u anke mill-barranin tiskanta ġifieri barranin ma jifmux il-Malti imma xorta jew jagħmlu xi tip ta' translation u jirnexxielhom jifmu il-messaġġ ta' wara l-kanzunetta u għalija dik hija xi ħaġa affaxxinanti u li vera tagħmilni gburija li kont fdaqta b'dik il-kanzunetta ġifieri. Ena law silta minnha flimkien. Jien ma naħdimx imma mani afqat festi m'għandix lanqas issib tulħadd m'għandix karriera x'ħadd dan l-irwol jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol jien ma naħdimx imma kollox nagħtik jekk ma jien xejn jiena kollox għalik bejn tal-ħitan ngħix għalik u għasar jien ma naħdimx xin mara tanta. Mela, inti apparti kantanta u koll make-up artist. Vero, iwa. U tamel make-up inti stess fuq ekki ġifiri. Iwa, mela, dejjem. Vera, mux xfriċċa kemma brav. Thank you. Le, dejjem namlu jen, ġifiri, tinħalċali koll, dejjem jen. Isma, pero tuża jisem iħor bħala make-up artist, Karen Sanderson. Għalfejk, bħala stage, ne? Eħe, rittu Karen tal-makeup, Karen tal-kant. Ġifiri, Sanderson ma nużax għal-kant għax għal-naqra nies diffiċli, allura nżomm ismi normali, Karen de Battista, Karen de Battista nibqa. Ma mbagħad tal-makeup nuża dak il-kunjom, li l-kunjom huwa il-kunjom tan-nannu tiegħi, x'in-nannu tiegħi Ingliż, ġifieri mhux isem vintat, huwa l-kunjom tan-nannu tiegħi. Għalhekk. Ma tixtieq li kien kunjomok? Il-verità li tieħdu. Iva, jaġobni ħafna. Il-mami tiegħi fil-fatt bidlitu ġiet de Battista Sanderson. U hija fil-qudiem issa naraw jekk inbidlu xi wkoll għax vera jaġobni u nixtiequ jibqa' miegħi. M'għax de Battista li ta'. Imma Sanderson ma hekk aktar partikolari. Differenti, Sanderson. Inti fil-fatt qed għax anke biex introduċejtek Mary Claire qattar bejn. Sa xin nġin biex nizzewed, biex nasa namel. Iżicċi, horta. Dik il-problema, ġiġ xismi, ġiġ xkun. Xkun jomu tijak? Kappello. Kappello, saħi, Merik, l-era tard bejzin kappello. Le, twila wis. Twila wis. Mela, ħallabu l-loba tal-pizza Petrus ma' Karen, eja mija Karen, ħallabu l-loba fl-imkien, bil-mot it-tarġa, li ħanamlu għadan, mela. All right, għatattent ħabba, ħabba l-makeup, għax, naf l-nisa, mnek jihdu. Mela, ħana mill-lek di. Jina ħantik bicċa pizza u trid tajd l-ingredient li għazilna ħna. Rajt il-pizza fi ħafna ingredienti li għazilna l-lum, pero tittajd l-ingredient. Għandek minn uqta ċans qed tara? Le. Ok, le, tajjeb. Mela, jitlaq il-ħin issa, 3-2-1 jitlaq il-ħin. Mela, ħalli nibdew. Ħanuħdi għala. Tajjeb, all right. Taħħalqek, brava. Mozzarella. Mozzarella, ma hu biċċoħra, hu biċċoħra kbar. Ara hudi, hudi, ekkek proset, bil-mod, bil-mod, għandi napkins, don't worry, bil-mod. Artichokes. Proset, il-lub tal-qoċ, mawx għalik. Mela, din għambat, hudu għabajnietkom, għalik u kol għandi l-pizza l-intu għilek parbeg, dun bat għamela. All right, fil-komtira tijak, għazin li ma pizza tijak, dikett kapriċċoza. Għanna Maltija, kwattro saġġoni, pepezin peperoni. Vera tajba. Tuna, xtaze, għal-pollo, l-imtrit. Għal-pollo, għal-pollo. Għal-pollo, ntu għilek parbegd, grazzi l-pizza Petru, sumbat, għamela jenti. Mela, ħanila bull-loba issa, s-radina bill-lob, il-loba, suċċess, jew falliment. Emmek għanna lil għattustana issa. Ħana raw filmat qasir, ħanrukom anteprima ta' kunċert partikolari, għandi żewġ kantanti ma nistax ma nurix kantanta, f'dal-każ ħanurikom silta minn kunċert ta' Katy Perry. Tobba l-Katy Perry? All right, tobba. Fireworks. Oh.
mela. Rajna mek filmat li dak kemmi hu tukol mill mobile, xtaħseb, xtaħsebu, li ħanaraw issa. Ħajkolla suċċess jew falliment, nitkellmu fuq kantanta kbira, fidejkom. Suċċess, suċċess. It-nej tajdu suċċess. Ħankomplu il-parti li jmissa dal-filmat u naraw Katy Perry f'dal-kunċert partikolari. Suċċess jew falliment. Miskina! Għara naqda u l-artisti kbar, inqabdet li mux vera t-doqqo il-flaut. Kif jamlu għon? T-qottejt, għazqat maġġetni f-moħi, jina kontet naħseb nejt kemmi brava, li għazma kontna. Jina kikum dak il-ħin nkun rrit l-art, t-blani, t-infetax u naqfija. Imma t-taranka daw l-artisti iġu, mela, ħan il-għabu l-oboħra, jessa, f'dil parti nħu għost, naċrek, fil- Nindunaw il-taste battaqom, kem il-tomu, u inti ħanaru kem il-tiemu kol, issaf dal-kas, ħan il-abu l-loba tal-Jogurt Olympus, eja miħaj, Mary Claire, għalix li għanna u għadan. Mela, għawnek għand jogurts differenti, imqar ta' t-nejn, all right? Tħaris li għom, importanti, neħin uċali, please, jek joġbo, grazzi ħafna, mela, jina għandew, għak dawnu ma kolla Greek yogurts, pero, mu mux Greek yogurts, emminnom biex nejnek u ma naturali. Pero minnom il-li għandhom il-toma partikolari, ok? Mela, importanti li taqta biex n-uma ħajbdew, jitlaq il-ħin. Mela, għandew ek. Għajd li dana il-Greek yogurt, x-toma għandu, brava. Kebinti brava. Strawberry. Tal-frawli, proset, applaus. Mela, imqar taq taq t-nejiet najdu. Da toma da. Allura, iġi? Naturali. Naturali, proset, kemmi brava. Mela, għaliku kol, għanna l-prodotti Olympus. Brava, top, law sikbar. Tala, għandkom ek. Tafu, tafu t-tomu. Mela, Flaħħalu mux l-inqas, nishtiq minn għandkom illi taħddu messaċ li xurxin. Komt minn snin ta' fuq xurxin, jalla kifattu kol nuhu għost, fuq sibtek nil-taqa maħafna ħbib illi kunu ġenwini. F'dal kas kifattu n-naw kol għankintom l-ewel, illi mux faċ li għal-kem zewġ kantanti t-kompetu fl-imkien u għanki tejnu l-xurxin. Għalix u kolli ma semmejċ illi kem il-darbanki ejntu l-xurxin biex dak li kun joħroċ. Aħjar, imbaro, xtaqt nsaqsi di qabel xej, il-Malti ma jgħidlek xħat ma jgħidlek aħsel wiċċi biex konħjar minni xtajdli fuq għadi. Naqqa xettika jena fuq di l-espressjoni. Għax, fissens, fil-kas taħbiberija, diment li tkun taf li persona hija ġenwina m'għandhomx jibsnu dal-affarijiet, ġifieri ma tantx nemmen fiha, min nemmen fit-tajjeb tal-bniedem. Ġifieri U bħal Marie, per eżempju, żgur m'għandix dubju li jekk ħatajt li xi ħaġa, ħatajdi li għal ġid tiegħi. Dan issa importanti wkoll. Din naqbel eħe magħkom, ma qataw nies ġenwini ta' xi kultant. Qataw, qataw. Naraw ħafna ħażen madwarna u xi kultant sirna nagħtu każ iktar ta' dik milli tat-tajjeb. Nipprova kemm jista' jkun inħares dejjem li jittajjeb għax tispiċċa ma tafdal il-ħati ktuq tħares dejjem ħażin biss. Ekku, ekku, verament. Xtajdu l-xurxin, allura messaċ qabel ma nagħlqu, x'tixtiequ l-xurxin? Taħbiberija tiegħek, jalla nkomplu naqsmu iktar esperjenzi fl-imkien u komplu kun dejjem li inti u la tħossu komdu inti komdu kulħadd. Le jiena minn ħadd tiegħi Karin bħala persuna hija persuna determinata, dejjem taħdem għal dak li trid, dejjem tistinka. Jiena dejjem nawguralek għas-suċċessi tiegħek. U grazzi taħbiberija tiegħek. Piċċiet. Bravi! Vera, noħu gostek, ma tan nisma' dal-affarijiet. Għalikom ukoll għandi r-rigali, grazzi ħafna lil James Caterers għandkom l-ikel għal kulħadd, grazzi wkoll
għandkom prodotti Real Thai, grazzi l-Tardens Co., għandkom il-Hello, grazzi l-Dillon's House of Candy, Makeup, grazzi l-Golden Rose, grazzi u kol Beauty Cosmos, għandkom u kol Beck Message, minn għand Precious Persuas and Beauty, grazzi l-Iljana, li tuħsibkom u kol, għandkom il-Fury, grazzi l-Romano Kassar, fimkin u kol anki tawkom voucher, u għandkom l-Ikla, minn għand la Roma Restaurant, u minn tu kol għatt il-Pizza Petrus. Grazzi li kontu maħna, nawguralkom ħafna affarijiet bih, jina għankum maħkom minn hawn ufti tieħor, fejn ħan il-taqaw mal-koppja Neville u Corazon. Dan kollum, nawfti tieħor, pa' maħna.